Waqt żjara fl-uffiċini tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-operat tal-istat għandu jkun ta' eżempju fl-isfera tal-aċċessibilità għall-persuni b'diżabilità. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Julia Farrugia Portelli fejn segwew mill-qrib il-ħidma kontinwa li qed issir sabiex is-soċjetà Maltija tkompli tkun waħda inklusiva. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Gazan qalet li fil-ħidma tagħha CRPD qiegħda taħdem sabiex telimina kull forma ta' diskriminazzjoni soċjali diretta jew indiretta kontra persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Qalet li l-Kummissjoni tagħmel dan permezz ta' investigazzjonijiet li tagħmel f'sitwazzjonijiet ta' lega diskriminazzjoni li fuqhom tirċievi ilmenti. Semmiet li bħalissa CRPD għaddejja minn proċess ta' tisħiħ fit-taqsima tal-infurzar sabiex tkun tista' topera aħjar bħala regolatur biex tassigura li d-drittijiet tal-persuni b'diżabilità jiġu mħarsa filwaqt li jkollha aktar seta' tħarrek lil dawk li ma jimxux ma' dak li hu mistenni minnhom bil-liġi. Il-Prim Ministru Robert Abela sellem lil ħaddiema kollha ta' din il-Kummissjoni fejn 60% huma persuni b'diżabilità. Dr. Abela qal b'fatti konkreti dan il-Gvern qed juri li għandu għal-qalbu s-settur tad-diżabilità hekk kif ftit ta' xhur ilu dan il-qasam ġie elevat għal livell ta' Ministeru. Il-Ministru Farrugia Portelli spjegat li dan is-sena se nkunu qed naraw numru ta' proġetti u servizzi ġodda li jwiżnu lil persuni b'diżabilità u l-qrabathom, inkluż liġijiet li għal snin twal nataw il-ġenb u tħallew minsija. Il-Kummissarju Gazan enfasizzat l-importanza li l-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom jingħataw importanza fil-proċess sħiħ tad-deċiżjonijiet u mhux biss meta qed jiġu diskussi servizzi u kwistjonijiet li jolqtu dirett lil persuni b'diżabilità.